Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illum qiegħed jiċċelebra eluq snienu kif jagħlaq 50 sena. Bernard Grech twieled fil-ħal ġdid fil-971 huwa miżżewweġ il Mary u mis-sier ta' żewġ tuliet Tanil u ta' Marija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien ilu snin servi bħala avukat qabel ma daħal fil-politika u kien f'Ottubru li għadda illi ġie elett bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u sussegwentament bħala kap tal-Oppożizzjoni. F'Isem Net News nawguraw lil kap tal-Partit Nazzjonalista.